Corazon, kif tiddeskrivi lil nfisha? Naħseb bħala persuna biżla ħafna, intelligenti u emotiva wkoll ħafna. Corazon ifisser qalb. Inti tħossok li inti wkoll sinonima ma' dan il-karatteristiċi tal-qalb, qalb li tħabbat, qalb li hija l-iktar organu importanti tal-ġisem. Ekku, naħseb il-passjoni hija waħda mill-aktar affarijiet importanti fil-ħajja tiegħi, dejjem mxejt ħafna f'qalbi u dejjem għamilt dawk l-affarijiet u ħadd dawk id-deċiżjonijiet li kienu sinkronizzati ma' fejn kienet tħabbat qalbi aktar minn li fejn joħodni moħħi ngħidu hekk. Il-kant u l-liġi, żewġ dinji differenti. Kif inti iżżewwiġhom? L-arti u kollha x'inħobb l-arti kollha ġifieri il-preżentazzjoni, il-kant, il-mużika, il-pjanu jirrappreżentaw parti minn li hija l-parti kreattiva, ir-right side, il-parti sensittiva tiegħi. L-akkademja mbagħad l-iskola tirrappreżenta il-parti iktar intellettwali tiegħi, waħda ma tistax tgħix mingħajr l-oħra u waħda ma tinix dik li t-tieni l-oħra, allura importanti li t-tnejn ikunu preżenti jekk jista' jkun bl-istess intensità fil-ġurnata u fil-ħajja tiegħi. Corazon tkun mixja fit-triq u tisma' xi ħadd ikisser il-Malti Ingliż. X'tgħidlu? Ma nagħmilx reazzjoni jekk mhux mitluba minn għandi, però jekk xi ħadd ikellimni bl-Ingliż u naf li huwa Malti, nagħmel deċiżjoni konxa li nwiġbu lura bil-Malti għaliex jekk huwa tħossu komdu jażel dik it-tip ta' lingwa, jien għandi nħossni komda li nitkellem bl-aktar lingwa li nħoss komda nitkellem biha. Inti sirt l-ambaxxatriċi tal-kanzunetti bil-Malti. Kif nibdet dan il-mħabba lejn il-lingwa Maltija fil-kanzunetti? Naħseb it-tort huwa kollu tal-mama tiegħi li qabel ma kienet nutar kienet għallima tal-Malti. Allura d-dar Alla ħares nisfel xi ħaġa ħażina u Alla ħares ma naqrax bil-Malti u dik kienet xi ħaġa li dejjem kibret miegħi, ġifieri l-lingwa tiegħi ma kienx biss il-lingwa li nażel li nitkellem, imma anke l-lingwa li fl-iskola kont immur l-aħjar fiha u l-iktar li kien importanti li nibqa' attiva fiha. Allura meta ġejt biex nesprimi ruħi f'kanzunetti għaliex dak il-kanzunetti nibtu l-ewwel net bħala bżonn fil-ħajja tiegħi, bżonn li nesprimi ruħi bil-lirika, ovvjament l-għażla tal-Malti kienet l-għażla tal-aktar lingwa li jiena ħassejt li kienet kont komda nesprimi ruħi biha. Għal-fatt li llum Corazon saret persuna popolari mal-Maltin, din toġbok tieħu pjaċir biha? Hija konsegwenza ta' dak li nħobb nagħmel, mhix ir-riżultat finali aħħari, speċi ta' jiena nħobb nagħmel l-arti tirrikjedi biex tkun apprezzata udjenza u allura l-popolarità hija konsegwenza ta' dak li nħobb. Corazon, kif kellek tkun annimal, x'tażel? Ma naħsibx li għandi xi preferenza, l-isbaħ ħaġa fija hija l-moħħ u l-affarijiet li m'għandhomx l-annimali, jiġifieri kieku nkun annimali nkun li ma nkun. Il-bniedem huwa l-annimal politiku hija dik il-ħaġa ħarija li jiena l-iktar li toġobni fija. U kif kellek tkun kulur? L-aħmar. U għala? Għaliex huwa kulur li jispikka fost l-oħrajn, huwa wkoll il-kulur tal-passjoni, huwa kulur li ma jgħaddix mingħajr ma tinduna bih, huwa kulur li jrid tinebħek bil-fors. Corazon tħares lejn il-mera, x'idejja fi anfisha? Naħseb ma' żmien tallimt napprezza li kull difett huwa dak li jagħmilni unika, jiġifieri xejn ma jdejjaqni illum fil-passat kelli affarijiet li jdejquni, imma llum tallimt naċċetta wkoll l-isbuħija fl-uniċità li tiġi anke mid-difetti mhux problema. U x'idejqek iktar fil-proxmu tiegħek, xi ħaġa li ddejqek ħafna? Naħseb in-nuqqas ta' valur li ma' żmien qed ninduna li qed jitmermer ħafna, nuqqas ta' idea ta' integrità, ta' morali, ta' lealtà, illi dawn huma prinċipji li tant huma qawwijin fija li mbagħad meta narhom neqsin f'ħadd ieħor iddejjaqni u ovvjament anka fuq skala mhux intima biss personali meta tiddilja ma' bniedem u ieħor, imma anke jiena f'sens ta' politika meta tara nisfruttaġni, tara meta xi ħadd jipprova japprofitta ruħu minn minnu batut, eċċetera, jiġifieri dak huma kollha nuqqas ta' valuri u li kieku
qed jingħataw aktar forsi dawn il-valuri anke fit-trobbija forsi konna dinja aħjar u persuni aktar integri. Corazon, l-iktar kanzunetta li tħobb mir-repertorju tiegħek? L-iktar kanzunetta l-qalbi naħseb hija Xelin li hija waħda mill-inqas popolari fil-verità. Hija storja ta' anzjan u tifla illi għandhom storja ħelwa li l-anzjan jirrakkonta l-istejjer, t-tifla titpaxxa tisma' l-istejjer tal-anzjan. Fl-aħħar tal-kanzunetta, it-tfal propja tal-anzjan jiġġieldu dwar il-wirt tiegħu u din it-tifla tieħu gost bl-istejjer li kienet tiegħu u dan ix-xelin żgħir illi kienet tiegħu bħala tifkira li kienet titqgħod ħdejh jiġifieri. Corazon, inti tikteb anka il-klim tal-kanzunetti tiegħek u anka l-mużika ħafna drabi, qed ngħid sew? Iva, iva. Kif tiġik l-ispirazzjoni? Tinħarġu kamra, toħroġ timxi, tisma' l-mużika, kif? Il-kanzunetti tiegħi kif għadlek huma prinċipalment bżonn. Ġifieri huma bżonn li jiena neħles minn dak li jtaqqalni. U allura l-ispirazzjoni tiġi ngħid imma minn nikket ta' kuljum, ġifieri meta sitwazzjoni li temozzjonani tant illi kolli bżonn nikteb dwarha jfisser li timbet kanzunetta. U kif tagħmel Corazon imbagħad? Kif tħoss l-ispirazzjoni? Ntefa' fuq il-pjanu u l-kanzunetta tinkiteb waħedha, kliem u l-mużika, ma naħsibx. Daqs li kieku qed nitkellem u nikteb ovvjament għax inkella ninsa. Imma tinkiteb waħedha, ġifieri kemm il-melodija u kemm il-kliem jiffurmaw ruħhom waħedhom f'tem ta' 5 minuti tiktibha u mbagħad tagħmel xi sena torqomha. Imma tkun lesta malajr il-kanzunetta. Taħseb li talent bħal dan titwiled bih? Nemmen illi titwiled bih u nemmen ukoll l-edukazzjoni ġifieri li toħroġ. Tgħinek ovvjament toħroġ dak li għandek fik. Nemmen li kieku pereżempju jien ma tallimx indoq il-pjanu, ovvjament ma nistax nesprimi ruħi b'dak il-mod, kieku ma tallimx inkanta jew ma kkudejtx il-talent mużikali ma stajtx inkanta, imma dak kien biss għodda biex jiena noħroġ dak li twelid bih nemmen. Corazon, qed ħares lejn dik li bl-Ingliż jgħidula ball tax-xorti, ma kif tgħidha bil-Malti. Forsi tikkorriġini fuq tal-sfera tal-muġija. Kieku inti din l-isfera x'tgħidilha? X'ngħidilha jew x'nixtieq tgħidli? Naħseb nistaqsija ftit dwar x'se jiġri minni fis-sens ta' settlement fil-ħajja tiegħi. Fis-sens dwar jekk hux se nsib dik il-persuna li tagħmilni vera kontenta u jkolli xi ħaġa li tista' tul fi żmien. Corazon, il-futur temmen li huwa destin jew il-futur tal-ġnujnt? Hemm elementi mit-tnejn. Nemmen inti għandek ħafna tista' tieħu deċiżjonijiet għal ħares nemmnu li kollox predestinat, imma xorti tagħmel parti importanti u xi kultant l-armonija tal-ħajja u fejn torq wasluk jgħinuk issib it-triq tiegħek ukoll. Wara kieku għandek xkora bix-xorti u ddaħħal idejk ġo fiha. X'tixtieq inti Corazon li tella ġo fiha bħala rigal għalik? Issa sew. Naħseb l-iktar ħaġa li nkun nixtieq intella naflik li xejdi imma hija s-saħħa. Għax jekk għandek is-saħħa għandek kollox. Jiġifieri jekk sakemm hemm is-saħħa u hemm il-ħajja hemm il-possibilità li tibda mill-ġdid li tirranġa fejn mhux tajjeb. Sakemm ikollna l-ħajja fejn keċ vita xi speranza jgħidu. Corazon, pjanijiet fil-futur għalik? Mela, pjanijiet fis-sens mużikali nixtieq illi nikteb album ieħor, ħafna li kolli l-frame of mind tajjeb illi nikteb iktar kanzunetti u li ovvjament dawn il-kanzunetti jkunu apprezzati kif kienu apprezzati anka l-aħħar kollezzjoni li ħriġt. Nixtieq ukoll għaliex nimmissja ħafna television, ġifieri nixtieq li dak ikun xi ħaġa preżenti ħafna fil-ħajja tiegħi. Fil-karriera ta' nutar nixtieq illi nuża din il-karriera biex ngħin lin-nies għax is-sabiħ tal-professjoni jew ukoll li inti tkun għodda biex dak li jkun jirranġa u jħossu aħjar fil-ħajja tiegħu. U fl-aħħar nett nixtieq illi nkun kontenta għaliex wara kollox dawn l-affarijiet huma kollha strumenti biex inti fil-ħajja tiegħek tħossok fulfilled u tkun fl-aħħar nett serena u kontenta.
U kieku kellek inti tmur fuq gżira deżerta. 3 affarijiet iħu miegħek. Naħseb bil-forsi kolli nieħu miegħi pitazz biex nikteb, xi nħobb nikteb ħafna l-ġrajiet tiegħi, nħobb il-pinna ġifieri għadni nikteb f'djarju kważi kuljum u dik ikolli niktibha żgur. Naħseb nieħu xi ħaġa biex nissopravvivi, pereżempju xi sikkina li ħatejni għodda li ħatejni nsib x'niekol jew hekk. U nkun nixtieq xi ħaġa li tokkupani, jiġifieri ma nafx jekk nistax nieħu minna f'laptop ħankun nista' nara l-affarijiet minn hemm jew hekk, jiġifieri il-passatemp jogħġobni wkoll. Il-bżonn, il-mod kif nesprimi ruħi u il-gost. Ġifieri dak it-tliet affarijiet. Wasalna lejn tmiem tal-intervista. Corazon u l-familja timmaġinakhom? Ija, nimmaġinanihom u nixtieq ħafna xi darba jkolli x-xorti li nkunhom, imma dawn mhux affarijiet li tista' tippjanhom jew tixtieqhom aktar milli missek, jiġifieri, imma il-familja hija xi ħaġa li nixtieq. U l-karriera wkoll, ġifieri m'iniex waħda li nemmen li l-mara hija magħmula biss biex ikollha tfal u l-familja, imma nista' nuża l-eżempju tal-mama tiegħi li rnexxielha wkoll tagħmel it-tnejn li huma b'mod suffiċjenti it-tnejn li huma. Inti wkoll tlaħħaq ma' kollox, tlaħħaq mal-xogħol tiegħek, mal-professjoni ta' notar, mal-kant, mal-preżentazzjoni. Taħseb li tista' tagħmel dan l-affarijiet kollha u tagħmilhom u tiċċella fihom? Iva, naħseb għaliex almenu jekk inti jirnexxielek issostni l-affarijiet bi kwalità, b'livell u ma tippruvax taqal kompromessi f'dak li tagħmel, nemmen li tista'. Ovvjament jiena nħossni x-xorti għatax għandi l-mezzi wkoll kif, għandi l-mezzi biex, ġifieri jiena persuna li kapaċi nlaħħaq ma' affarijiet, ġifieri ma ngħijiex minix għandi l-odda neċessarji, ġifieri u il-ħafna affarijiet ma jdejqunix, ma jtaqlunix, anzi nieħu gost u nqisni persuna dinamika. U b'dak il-mod naħseb li jirnexxieli. Is-sagrifiċċju li kolli nagħmel huwa li noqgħod lura minn lussu li nibqa' riqda fil-ħodu u minn lussu li pereżempju jiġi l-ħadd il-ġurnata ma nagħmel xejn. Dik iva, imma dik it's a small price to pay. 100 sena oħra joħroġ enċiklopedija ta' personalitajiet Maltin u jkun hemm Corazon. Kif tixtieq li tiġi deskritta f'dan l-enċiklopedija? Mill-ewwel. Nixtieq niġi deskritta bħala prinċipalment artista illi kellha ħafna x'tirrakkonta u illi pruvat illi tikkristallizza il-ħajja tagħha u tal-Maltin f'kanzunetti li hopefully 100 sena oħra kienu għadhom jindaqqu. U għatina rigal li u telespettaturi ta' personaġġi ritorner żgħir a cappella mill-waħda mill-kanzunetti tiegħek. Stenna. Fid-dar tan-nanna salott antik motti bil-plastik borma tek-tek fuq in-nar. Grandfather clock biex jinitoq tas-suwirijiet id-dar u 3 tfal jilagħbu noli jistaqbew fit-tellijiet li joħolqu l-portieri li tulazzijiet. Grazzi Corazon.